Matul l-aħħar 6 snin, ir-rata ta' nies jaħdmu li għandhom bejn il-15 u l-64 sena żdiedet minn 72% fl-2017 għal 80% fl-2022. Dan ħareġ minn rapport tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO magħruf bħala l-indikaturi ewlenin dwar is-suq tax-xogħol 2017-2022. Ir-rapport meqjus bħala wieħed mill-għodod ta' monitoraġġ l-aktar importanti madwar l-Unjoni Ewropea iħares fost l-oħrajn lejn ix-xogħol, il-qatt u l-edukazzjoni. Grazzi għal miżuri ta' Gvern Laburista fi snin imsemmija, ir-rata ta' attività tan-nisa ta' bejn il-15 u l-64 sena żdiedet bi 12.7 punti perċentwali. Min-naħa l-oħra sem tal-irġiel fis-sita ġenerali fir-rata ta' attività kien ta' 2.8 punti perċentwali. Fl-2022, ir-rata totali ta' attività nazzjonali kienet 5.5 punti perċentwali ogħla minn dik irreġistrata fil-bqija tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Bħala medja fl-Unjoni Ewropea kważi 78 minn kull 100 persuna ta' bejn il-15 u l-64 sena kienu qed jaħdmu s-sena l-oħra. Iċ-ċifri nazzjonali jindikaw li fl-2022 ir-rata ta' impjiegi f'Malta kienet ta' 81.1%. Biż-żieda fir-rati tal-impjieg hija attribwita l-aktar lin-nisa. L-NSO qal li żieda fl-impjiegi matul l-aħħar 6 snin f'Malta kienet irreġistrata l-aktar bit-tkabbir tas-servizzi. Dwar il-qatt fostna ir-rapport juri kif ir-rati ilhom jonqsu b'mod kostanti matul l-aħħar snin. Meta mqablin mal-Unjoni Ewropea, ir-rati nazzjonali tal-2022 kienu aktar baxxi għaż-żewġ sessi u fost il-gruppi kollha tal-età. Għall-2022 il-proporzjon tal-qatt fost iż-żgħażagħ kien ta' 4.7% li huwa 1.2 punti perċentwali inqas mill-medja tal-Unjoni Ewropea 27. Is-sena l-oħra wkoll l-indikatur ta' rata tan-nid f'Malta li huwa l-proporzjon ta' żgħażagħ li la jkunu fl-edukazzjoni kienet ta' 7.1% ukoll 2.5 punti perċentwali inqas mill-medja tal-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan juri li f'Malta l-persuni bejn il-15 u l-24 sena huma aktar probabbli li jkunu f'impjieg jew fl-edukazzjoni meta mqabblin ma' dawk fl-Unjoni Ewropea. Min-naħa l-oħra s-sena li għandit ir-rata dawk li jitilqu kmieni mill-edukazzjoni u t-taħriġ kienet ta' 10.1% u reġistrat tnaqqis ta' 3.9 punti perċentwali mill-livelli tal-2017. Sa dan it-tant iċ-ċifri tal-2022 juri li l-att ta' persuni bejn l-20 u l-24 sena li kisbu mill-inqas livelli sekondarji għoli ta' edukazzjoni kien ta' 87.4%. Bir-rata nazzjonali tkun 3.8 punti perċentwali ogħla mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea.